L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Ara, qatt jiġu jiem, oraklu tal-Mulej, meta nġib fuq dar Iżrael u dar Ġuda il-ġid li wegħdthom. F'dawk il-jiem u f'dak iż-żmien intalla min nisel ta' David rimja tas-sewwa, bniedem li jagħmel il-ġustizzja u s-sewwa fil-pajjiż. F'dawk il-jiem Ġuda jinħeles u Ġerusalemm tgħammar b'moħħha mistrieħ u għalhekk isejħulha il-Mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Lejk jien nerfa' ruħi Mulej. Triqatek Mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Lejk jien nerfa' ruħi Mulej. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Lejk jien nerfa' ruħi Mulej. Il-modijiet tal-Mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Meħtla l-Mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Lejk jien nerfa' ruħi Mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, jalla l-Mulej ikattrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd l-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom dusija bl-għajb quddiem Alla missierna għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Fl-aħħar, Ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lil Alla, kif ta' bilħaq qegħdin iġġibu ruħkom. Aħna, f'Sidna Ġesu Kristu, nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'tagħlim tajniekom permezz ta' Sidna Ġesu Kristu? Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq. Ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smawiet jitqalbu. Imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom Alla rieda. Għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tifqu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-Mulej.